Waħda mis-suppost gwadanji li l-pajjiż kellu jagħmel bis-servizz tal-arriva hija li l-poplu mhux ser ikollu għalfejn jibqa' jħallas sussidji li kien iħallas qabel. Oriġinarjament il-gvern ftiem mal-arriva biex iħallas 4,600,000 euro. Iżda finqas minn sena li s-servizz tal-arriva ilu jopera dan is-sussidju diġà telab 2 miljuni. Fis-qarrija l-Ministeru Tostin Gatt ħabbar li b'effett immedjat il-gvern ser jibda jħallas lil arriva 6,400,000 euro fis-sena. Il-gvern qal li ser ikun qed iżid dan is-sussidju minħabba t-tibdil fir-rotot li saru f'Novembru li għadda u dawk li ser jitlu fis-seħħ f'Mejju li ġej. Dawn ta' Novembru kienu kostrett jitlu qabel iż-żmien minħabba li l-menti ma jaqtgħu xejn tan-nies konsegwenza tal-mod ħażin li tfasslu r-rotot. Ir-responsabilità ta' tfassil tar-rotot ta' f'idejn il-Ministru Austin Gatt u Transport Malta. Fost it-tibdiliet li tħabbru hemm rotot ġodda, traħis fin-nolla l-persuni b'diżabilità u traħis fin-noll tal-park and ride li qabel daħlet l-arriva kienet jingħata b'xejn. Bejn Lulju u Ottubru t-tibdil fir-rotot kien jammonta l-madwar miljun kilometru, fil-waqt li dak ta' Novembru u Mejju mistenni jżidu l-kilometraġġ tas-servizz kollu b'żewġ miljuni. L-istess qarrija ħabbret naqis fil-frekwenza tal-karozzi tal-linja wara 8 ta' filgħaxija.